Mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex it-tobba se jkunu jistgħu jiġdu fil-qorti ta' Għawdex. Dan wara li beda jitħaddem proġett pilota fejn tabib tax-xhieda tiegħu f'kawża minn ġol l-isptar stess. L-ewwel sessjoni ta' video conferencing saret fil-preżenza tal-Ministru għal Għawdex Anton Refalo u l-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonici. Permezz ta' din il-ħidma bejn iż-żewġ ministeri kienu mfassla l-istrutturi tal-informatika meħtieġa. B'dan il-mod se tkun evitata ħtieġa li fiżikament tabib jitlaq mill-post tax-xogħol tiegħu u jmur fil-bini tal-qorti. Il-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex Nadine Delikata tkellmet dwar se jkun ifisser dan kollu. Din l-inizjattiva se tkun utli ħafna għat-tobba tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li qabel kien ikollhom jitilgħu il-qorti biex jagħtu xhieda u allura dan il-proċess kien jinvolvi ħafna skarriġġ. Hekk it-tobba qed ikunu moqdin aħjar u il-pazjenti qed igawdu minn dan is-servizz għax ovvjament it-tobba se jkunu aktar preżenti fl-isptar. Intqal li huwa fil-ħsieb tal-Gvern li meta s-sistema ta' video conferencing tkun ipperfezzjonata tibda titħaddem f'Malta wkoll. L-użu tal-informatika sar essenzjali biex ikun hemm effiċjenza fil-qrati Maltin. Fil-fatt, diġà jitħaddmu numru ta' miżuri oħra li jgħinu ħidmet il-qrati Maltin. Fost dawn, tnedit sistema li permezz ta' SMS l-avukati qed ikunu avżati minn qabel f'każ li l-kawża tkun se tiġi differita. Barra minn dan, id-digrit li jingħata mill-qrati qed jiġi mibgħut lill-avukati permezz ta' email kif ukoll it-traskrizzjoni tax-xhieda se tintbagħat b'email hekk kif tiġi traskritta.